Il-politika nazzjonali dwar l-alkohol tipproponi 24 azzjoni fosthom uħud drastiċi marbuta max-xorb u s-sewqan. Fost oħrajn jingħad li għandu jonqos il-limitu ta' xorb permessibbli meta wieħed isuq filwaqt li dawk li ġorru l-passiġġieri ma jistgħux ikunu xorbu xejn. Huwa propost ukoll li tinbidel il-liġi biex min jinforza jkun jista' jagħmel testijiet tan-nifs kif iħoss il-ħtieġa. Fit-tnedija l-Ministru għall-Familja u Sigurtà Soċjali Michael Farrugia spjega li l-politika ma tibżax tindirizza sfidi li huma magħrufa. Ħankun qed nindirizzaw dawk il-żgħażagħ li għandhom taħt 17 sena li bħalma nafu tista' tagħmilhom anke ħsara għal saħħithom, naraw ukoll li jkun hemm regolamenti aħjar u li jkun forzar tal-liġi, speċjalment meta jiġu daw iż-żgħażagħ biex jixtru l-alkoħol u jikkonsmawh u anke b'mod speċjali fejn għandu x'jaqsam l-alkoħol u s-sewqan. Fejn hemmhekk binna fuq l-ammonti li għandhom jiġu ikkonsmati u li nkunu wkoll f'linja iktar aċċettabbli Ewropea. Fil-fatt proposti oħra huma li jkun illegali li wieħed iqassam lil minuri prodotti b'reklamar ta' xorb bħal ngħidu aħna flokkijiet jew brieret. Dan għaliex il-politika tindirizza b'mod qawwi lil dawk li għandhom taħt 17-il sena. Dawk li se jbijaw l-alkohol lil dawn il-persuni se jaffaċċjaw pieni iktar ħorox u l-politika tgħid li trid iżżid l-infurzar. Barra minn dan se jsiru kampanji estensivi li joħolqu kuxjenza dwar l-alkohol. Farrugia stqarr li l-politika mhux biss tħares lejn il-konsumatur iżda wkoll tara li tinkludi l-importaturi u l-bejja tal-alkohol. Hija fil-fatt anke l-bartenders, il-bartenders ħarġu kodiċi ta' etika, anke il-mod kif għandu jiġi konsmat l-alkohol jekk jirrealizzaw li hemm xi ħadd li qed jirreaġixxi daqsxejn il-barra minn normal jew inkella qed jidher li huwa intossikat bl-alkohol li ma jkomplux ibijaw l-alkohol. Dik hija l-kodiċi etika. Imma ħossu wkoll li għandu jkun hemm infurzar minn ħadd il-liġijiet, speċjalment meta jiġu biex ibijaw l-alkohol li dawk li huma taħt 17-il sena li attwalment hija kontra l-liġi. Dawk li jimpurtaw l-alkohol se jagħtu kontribut soċjali f'fond li se jkun iddedikat għal inizjattivi edukattivi u soċjali. Farrugia żied jgħid li l-alkohol kien suġġett li kien hemm min evita li jindirizza iżda dan m'għadux possibbli. Id-difenza tista' tagħmel huwa dan, donnu kulħadd kien jibża li jressaq politika dwar il-konsmar tal-alkohol. Aħna minflok bżajna iltqajna mal-setturi kollha, wasanna fi ftehim il-qudiem ġie aċċettati l-policy fl-interjetà tagħha, issa qegħdin konsultazzjoni pubblika għal ġimgħat li ġejjin wara li nirċievu r-rapporti kollha mis-settur kollu tal-popolazzjoni u mbagħad mhux se noqogħdu lura biex fl-aħħar mill-aħħar f'pajjiżna jkollna għall-ewwel darba politika dwar il-konsum tal-alkoħol.